Applikazzjoni għal żvilupp f'parti mill-ġnien li nsab fil-limiti ta' Taxbix u l-Gżira sabet l-oġġezzjoni tal-organizzazzjoni flimkien għal ambjent aħjar. L-FAA qed insisti li l-applikazzjoni ta' Transport Malta biex jinbnew uffiċini, swali tal-laqat, ħanut u restorant tmur kontra l-argument li pajjiżna għandu bżonn aktar spazji miftuħa. L-istqarrija tal-organizzazzjoni tajt li s-sit fejn Transport Malta trid tibni hija pulmun fil-ġnien storiku tal-Gżira u parti minn żona tal-fortifikazzjonijiet li għandha valur għoli. L-FAA qed tgħid li l-istrutturi se jkunu qed jibblukkaw il-veduta tas-sit ta' wirt storiku dinji tal-UNESCO. L-istess organizzazzjoni qed tgħid li Transport Malta messa qed tieħu ħsieb il-bżonnijiet tat-trasport pubbliku tal-pajjiż u mhux qed tapplika biex tibni restorants biex igawdu l-ftit. Fil-waqt li qalet li f'dik iż-żona diġà hemm biżżejjed restaurants, proponit ukoll li jekk hemm il-ħtieġa ta' uffiċini, hemm spazji diġà disponibbli għal kirif bini eżistenti fuq in-naħa l-oħra tat-triq, jew jistgħu jsiru floating offices bħalma hemm fil-Marina tal-Biswit. L-FAA fakret ukoll li żona proposta l-iżvilupp li fiha madwar nofs tomna hija mmarkata bħala spazju pubbliku miftuħ u mhux bħala żona ta' żvilupp. Laqda qed tgħid li l-ġnien tal-Gżira jinsab fi stat ta' telqa u għandu jkun il-veru priorità f'din l-applikazzjoni, imma minflok ma hemm l-ebda indikazzjoni li se jsir xi tisbieħ fil-ġnien. Flimkien għall-ambjent aħjar qed tappella liż-żewġ kunsilli tal-Gżira u ta' Taxbix kif ukoll il-pubbliku ġenerali biex jitolbu li din l-applikazzjoni tiġi rrifjutata minħabba nuqqas ta' spazji miftuħa, filwaqt li insistiet li spazji ħodor għandhom ikunu mħarsa u msebħa u mhux mibnija.